Fl-attentat id-disprat tiegħu li jipprova jiġġustifika il-falsità tiegħu, Simon Busuttil prova jagħti l-impressjoni li hija normalità li imprenditur iħallas il-pagi tal-ħaddiema ta' partit politiku. Mhux biss il-Partit Laburista iżda lanqas il-poplu ma jaħseb li d-din hija prassi normali saħaq il-Ministru Chris Fearn f'konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Laburista. Le, Dr. Busuttil, mhuwiex normali li il-pagi ta' uffiċjali tiegħek tal-partit tiegħek ikunu mħallsa minn interessi kummerċjali. U jekk Simon Busuttil mistaxilu qal li jrid iġib il-pajjiż lejn normalità, issa qegħdin nifhmu għalfejn għalhekk ifisser li jrid ikompli bis-sistema tiegħu illi l-partit tiegħu jkun fil-but ta' negozjanti. Inkixfet il-maskla li din hija normalità li biha jaħdem il-kap tal-Oppożizzjoni u għalhekk Busuttil huwa fals stqar Fearn. Madan qablet il-Ministru għad-Dialogu Soċjali Helena Dalli li saħqet li minkejja li Simon Busuttil pinġa lilu nnifsu bħala mexxej ġdid, issa ta' prova ċara kristalli li huwa parti mir-reġim l-antik tal-Partit Nazzjonalista u jbati bl-istess problema kbira ta' governanza ħażina. L-istampa li prova jpinġi Busuttil li huwa paladin tas serjetà u tal-onesta spiċċat fix-xejn sostni Dalli. Issa qegħdin naraw illi waqt li kien qed jgħid dak id-diskors kien għaddej b'manuvri biex spiċċa fil-but ta' persuna tan-negozju illi qiegħda tħallaslu l-uffiċjali għolja tiegħu tal-partit. Naħseb m'hemmx fejn tasal aktar fil-falsità illi fil-waqt li hemm barra qed toħroġ in-nies u tippritka fuq il-politika onesta minn taħt tkun qed tagħmel dawn l-affarijiet. Malta ma jixirqilix hekk. L-avvenimenti tal-aħħar ġranet nislu dieqa fost dawk li jridu politika onesta saħqu l-Ministri Laburisti fil-waqt li saqsew għaliex Simon Busuttil għadu ma tax risposta dwar jekk hemm xpagi oħrajn tal-ħaddiema tal-Partit Nazzjonalista li huma mħallsa minn negozjanti oħra.